Il-persuni fuq l-għajnuna soċjali relatata mal-qatt naqsu b'92.2% fl-2021 meta mqabbel mal-2013 fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Din ħarġet minn statistika mill-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal. One News tħarreġ din l-istatistika ma' George Cremona, direttur għall-għajnuna finanzjarja u osservanza fi ħdan il-Ministeru. Huwa spjega it-tnaqqis gradwali tal-persuni fuq id-dipendenza soċjali mill-2013 lil hawn, hekk fil-persuni fuq dawn l-assistenzi naqsu b'aktar minn nofs. Fil-fatt is-Sur Cremona spjega kif kollox f'Diċembru 2013 kien hemm kważi 14,000 persuna fuq dawn il-benefiċċji. Madankollu dimdittara tnaqqis gradwalment sabiex fl-2021 din iċ-ċifra niżlet għal 6,191. Cremona spjega wkoll kif frott il-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol u tkabbir tal-ekonomija derbiċċar fit-tnaqqis ta' persuni li ġew bżonn għajnuna soċjali għal qatt. Dan hekk kif minn 4,330 persuni li jirċievu dan il-benefiċċju f'Diċembru 2013, din iċ-ċifra niżlet għal 336 biss f'Diċembru 2021. Cremona tenna wkoll is-suċċess tal-ħidma biex ikomplu jonqsu l-persuni dipendenti fuq l-għajnuna soċjali waqt il-pandemija. Bell-2019 u l-2020 xorta naqsu l-beneficjarji tal-għajnuna soċjali, ġifieri kellna nies li kienu fuq l-għajnuniet soċjali u daħlu jaħdmu. Bell-2020 u l-2021 reġgħu naqsu drastikament. Pereżempju, l-għajnuna soċjali għal disimpjeg fejn il-persuna tkun qed tirreġistra minn ftit iktar minn 600 illum qegħdin noddu ftit iktar minn 300, ġifieri reġgħu naqsu bin-nofs. Cremona tenna wkoll li b'riżultat li aktar nies qed jaħdmu qed jonqsu wkoll il-benefiċjarji tal-pensjoni mhux kontributorja biex bekk in-nefqa soċjali qed tiġi investita f'għajnuniet soċjali oħra. Hemm diversi ċirkostanzi għaliex persuna ma jħallas bolol, jista' jkun għax il-persuna ma jkunx jiflaħ jaħdem, u allura jekk jgħaddi minn min stess jirċievi dik il-pensjoni tal-età mhux kontributorja. Qegħdin naraw ukoll li dawn il-benefiċjarji sena wara sena qegħdin jonqsu. U għaliex qegħdin jonqsu? Għaliex illum il-ġurnata iktar nies qegħdin jaħdmu. Once li inti qiegħed taħdem qiegħed tħallas il-bolla. Ġala darba qed tħallas il-bolla qed tinvesti f'pensjoni futura tiegħek. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon irrimarka għal politika li adotta Gvern Laburista sabiex jinċentiva n-nies jaħdmu. Ir-riżultati jitkellmu waħedhom, illum qed nitkellmu fuq qatt li huwa inqas minn 10% ta' dak li kien fl-2013 u d-dipendenza fuq dik li hija l-benefiċċji soċjali naqsek biktar minn nofs. Bla dubju suċċess ta' politika illi n-nies ridu jaħdmu, ridu jaraw li jaqblhom jgħixu aħjar u sabu gvern li fetaħ l-opportunitajiet u verament tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies.